Il-kwalità tal-ilma f'pajjiżna se tkun qed tittejjeb permezz ta' 5 proġetti immirati li jtaffu l-problemi tal-ilma u ta' dranaġġ madwar il-Gżejjer Maltin u biex iġibu dan il-qasam wieħed iktar sostenibbli. Il-proġetti tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Maniġġjar tal-Ilma Joe Mizzi u mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia. Il-5 proġetti se jsiru b'investiment ta' aktar minn 100 miljun euro, 92 minnhom minn fondi Ewropej. Fi preżentazzjoni teknika, Richard Bilocca, il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, qal li l-ewwel parti tal-proġett tinvolvi tħaffir ta' mina taħt l-art, twila 9 km u nofs u wiesa 3 metri biex jinġibet ilma mill-impjant ta' reverse osmosis f'Pembroke sar-riserva f'Taqali. U qal li dan se jagħti l-opportunità lill-korporazzjoni biex tirfina dan l-ilma u toffri ilma tax-xorb ta' kwalità aħjar. Flimkien ma' dan se jsir xogħol biex jiġu modernizzati l-impjanti kollha ta' reverse osmosis li hawn f'pajjiżna biex ikunu iktar effiċjenti. Dan waqt li se jinbena impjant ġdid f'Ħondoq ir-Rumien Fawdex li mistenni jipproduċi 9,000 metru kubu ta' ilma kuljum li jaqdi lir-residenti Għawċin. Parti oħra mill-proġett se tara li s-Siġġiewi, l-Qrendi, Ħażebbux u l-Inħawi tal-madwar jibdew igawdu minn provvista ikbar tal-ilma. Proġett maħsub apposta biex il-konsumaturi f'dawn l-irħula jingħataw ilma aħjar waqt li jiġi protett l-ilma tal-pjan. Fl-istess waqt se jiġu estiżi wkoll qatt ta' sistemi ta' dranaġġ f'Inħawi mwarba fejn dan għadu problema. Dan waqt li se tkun qed issir estensjoni tad-distribuzzjoni tal-ilma mill-proġett New Water sabiex jintlaħqu aktar bdiewa. Is-Sur Bilocca qalilna li dawn il-proġetti se jpoġġu lill-korporazzjoni fuq il-mappa Ewropea. Huwa proġett kbir li ħajkun qed jitfana fuq livell għoli ħafna ħankunu leaders fl-Ewropa. Il-proġett qed iwassal biex id-djar f'Malta jirċievu kwalità ta' ilma omogenja u tittejjeb ukoll ħafna il-kwalità tal-ilma tax-xorb għat-toma. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi qal li dawn il-proġetti juru biċ-ċar li l-Gvern huwa kommess li jaħseb fil-ġenerazzjonijiet futuri. Se jkun hemm investiment kbir fejn se mmexxu l-qudiem biex nassiguraw li mhux talli ikollna ilma biżżejjed tal-pajjiżna kemm għax-xorb, kemm għall-agrikoltura u kemm anke wkoll li naraw indaħlu l-effiċjenza fejn jidħol din ir-riżorsa li tant hija importanti għall pajjiż. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li finalment il-Gvern għandu pjan ċar ta' fejn irid jasal f'dan is-settur. Iva l-Gvern konxju mill-isfidi li għandna bħala pajjiż f'dak li huwa r-riżorsa tal-ilma. U kien għalhekk li fl-2014 flimkien mal-Kummissjoni Ewropea qbilna li l-ilma bħala riżorsa għandha tkun waħda mill-impenji tagħna bħala pajjiż. Is-Segretarju Parlamentari temm jgħid li dawn mhumiex se jkunu proġetti iżolati, iżda parti minn kullana wiesa. Fakkar fil-proġett ta' 21 miljun euro li tħabbar fil-ġimgħat li għaddew li mistenni tejjeb ferm l-ilma tal-pjan ta' pajjiżna.